Insellem is-semija kollha ta' Campus 103.7 jiena u l-Frit Kennedy nilqakom għal programm ieħor mis-sensiela riċerkaturi. Kif nagħmlu f'dan il-programm niltaqgħu ma' akademiċi mill-Università ta' Malta u magħhom niddiskutu ir-riċerka li kienu qegħdin jagħmlu u anke dak ix-xogħol li jsir fil-kamp tagħhom. Bi pjaċir fl-istudju miegħi llum għandi l-Professur Adrian Grima, kap tad-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta. Insellimlek, Prof. Nsellem lilek u l-issemija kollha ta' dan l-istazzjon. Prof, inti apparti li x-xogħol tiegħek tat-taħriġ tal-istudenti fl-Università, inti wkoll ktibt kotba ta' poeżiji, anka għamilt xogħol fuq il-letteratura Maltija u anka tgħallem f'postijiet bħall-Università Inalco f'Pariġi u postijiet oħrajn. Donnu kollox idur mal-letteratura. Kif tara ir-rwol tal-letteratura fl-iżvilupp tal-lingwa, partikolarment f'lingwa ħanidula indiġena bħal Malti? Naħseb li kollox ma kollox l-impenn tiegħi kemm bħala xogħol u kemm bħala passjoni dak li nħobb nagħmel idur mal-kelma. Ħafna drabi hija l-kelma Maltija għaliex il-passjoni ewlenija tiegħi hemmhekk qiegħda, ma nħobb il-lingwi kollha u l-lingwi li nħossni komdu bihom huma bħal ħafna nies oħrajn f'Malta, l-Ingliż, Italjan u minħabba x-xogħol tiegħi l-Inalco ta' Pariġi mingħajr marit speċi, mhux mingħajr marit għax fil-verità minħobba ħafna bħala lingwa, nħobb ħafna l-Franċiż. Il-kelma kapaċi biha nifmu dak li qed jiġri ġo fina, dak li qed jiġri madwarna, dak li ġara qabilna, dak li jista' jiġri qudiemna. Il-kelma tagħtina l-ħila li nippruvaw naħfnu, li naqbdu r-realtà, ma tagħtina wkoll il-possibilità li nimmaġinaw affarijiet oħrajn. Dak li ħafna drabi il-ġraj ta' kuljum ma jħallunix nimmaġinaw. U l-immaġinazzjoni hija poter kbira, poter straordinarju. Immaġinazzjoni ħafna drabi hija marbuta mal-kelma. Iktar ma jkollok kliem, iktar ma jkollok lingwi, iktar tista' timmaġina dinjiet oħrajn. U timmaġina mhux għax għandek moħħok fi sħab, imma eżatt bil-maqlub. Timmaġina għax ma tridx tintrabad biss ma dak li hemm quddiemek, imma trid tara dak li ġie qablek, trid tara dak li ġej warajk. Naħseb dak huwa l-poteri l-kbir tal-kelma li mbagħad fl-aħħar mill-aħħar jissarra waħda mill-isbaħ jew l-aqwa espressjonijiet tal-kelma hija l-letteratura. Għaliex tagħmel distinzjoni bejn rajt rapport, rajt ġurnal, gazzetta, milli rajt biċċa letteratura. Ġifieri dak li kont qed tgħid inti illi l-kelma ħanejdu titrasportak, tieħdok f'post ieħor, tieħdok f'epoka oħra. Fil-letteratura biss ħassiba dik, ma ssibix meta qed taqra gazzetta, meta qed taqra rapport li jew qed taqra fejna fina. Ktieb dwar reġistru jew xi ħaġa hekk ħassiba fil-letteratura. L-espressjonijiet kollha tal-lingwa huma espressjonijiet interessanti. Għamilt il-sena tal-COVID naħdem fuq l-istorja ta' dil-awtriċi mhux magħrufa jisimha Konċetta Brinkat. Nara l-manifesti tal-vapuri ta' snin 70 u 80 tas-seklu 19. Hemmhekk ukoll hemm ħafna stejjer ġifieri fin-numri, fl-ismijiet, fl-inizjali, fid-destinazzjonijiet u l-bqija hemm ħafna stejjer. Imma ovvjament il-letteratura daw telaborhom, tiżviluppahom dak li hemm straordinarju, ġifieri anki artiklu ta' gazzetta jien niftakarni student tat-Taljan fis-sixth form dik li llum hija dak li llum huwa l-Junior College naffaxxina ruħi bl-artikli li kienu jġibunna l-letturi tagħna ta' dak iż-żmien ġew Brinkat,
li ovvjament issa ilu ħafna snin jaħdem hawnhekk, jgħallem hawnhekk professur importanti tat-Taljan u anki tal-istorja tal-Malti. U għallim oħrajn li kienu jġibunna daw l-artikli mill-gazzetti Taljani li kienu jkunu artikli verament letterari fil-verità u trid tkun taf ħafna affarijiet biex tkun tista' tapprezza il-font u l-isfont storiku. Ma daw l-artikli kienu jkunu artikli ta' kronaka jew artikli ta' xi fejna fin, kritika letterarja jew. Kienu jkunu primarjament jitilqu minn avvenimenta kronika, ta' ġifiri minn ġraja li seħħet. Imma dejjem b'opinjoni, dejjem bisfont. Issa, xem differenti bejn dawk l-artikli sbieħ, mhux osra li konna naqraw dak iż-żmien u l-letteratura li konna naqraw ukoll jien nafx Leonardo Sciascia ċaskun suo, ir-romanz tiegħu dwar pal-romanzi oħrajn dwar il-mafja fis-Sqallija. Li hemm differenti u li ovvjament għandek il-qosor, għandek l-aħbar, għandek l-analiżi tal-ġurnata, anki jekk fis-sfond ikbar mill-ġurnata biex ngħidlek. Il-letteratura għandha eżjed nifs, għandha iktar spazju, għandha iktar fejn timraħ. U il-letteratura tagħtik ukoll tagħti anki lilek in-nifs. Jiġifieri inti tista' tibda taqra romanz daw l-aħħar ġurnat kont qed naqra 3 xogħlijiet Maltin, Kamerata ta' Alex Farrugia, Marta ta' Loren Vella u Mill-bib il-ġewwa ta' Loren Vella wkoll. Speċi il-letteratura tik in-nifs anki għax tirrispettak bħala arrejja biex tassorbi, biex tixtar, biex tivvjaġġa ma' daw il-karattri, f'daw l-inċidenti, f'daw l-spazji li jinħolqu. Ġifieri naħseb illi anke f'artiklu tajjeb jew fi ktieb tal-istorja, pereżempju, tista' issib l-elementi ta' immaġinazzjoni, ta' profondità illi ssib fil-letteratura, però fil-letteratura ma' konċentrati u fil-letteratura għandek naħseb iżjed libertà, ħanajdu hekk. Dawn ukoll kemm l-artikli li qed issemmin li jkunu opinjoni jew kronaka u kemm il-letteratura dawn jgħinu biex tiġi preservata anke l-identità ta' pajjiż u l-kultura. Daw iż-żewġ kelmiet diffiċli, identità u kultura. Ħanibda bl-ewwel kelma identità. Jiena li l-identità hija kif tirrappreżenta lilek innifsek. U minflok inwieġbek se ngħidlek dan l-aneddotu speċi di l-ġrajja żgħira. Insejt f'liema sena kien kont naħseb ilu li sbaħ 15, forsi anki iżjed 15-il sena, attendejt l-ewwel Forum Soċjali Ewropew. Il-Forum Soċjali kien din il-laqa kbira ta' attivisti, ta' nies mill-qasam ambjentali, mill-qasam kulturali, mill-qasam artistiku, mill-qasam politiku, mill-Ewropa kollha. U daw iltaqgħu f'dal-binja antik, insomma, fil-qalba ta' Firenze. U meta tħaltem ġew bdejt nara l-posters, bdejt nara l-uċuħ, bdejt nara l-ilbies, bdejt nara l-ambjent, bdejt inħossni f'posti. Bdejt ngħid hawnhekk jien qiegħed f'dari. Dan pajjiżi jekk trid. Għax Malta mhix pajjiżi, da żgur li le. Malta hija pajjiżi wkoll, imma mhux Malta mhix l-unika pajjiż tiegħi kif jgħid Amin Maluf fi-ktieb tiegħu tradott bl-Ingliż on identity, aħna għandna ħafna identitajiet, aħna għandna ħafna appartenenzi, affiljazzjonijiet, il-kelma li jużaw hija affiljazzjoni, aħna għandna ħafna rabtiet. U mhumiex biss dawk vertikali, huma wkoll dawk orizzontali, ġifieri jien jaf inħoss affinità miegħek Wilfrid. U ma nħossix ma xi ħadd minn tal-familja tiegħi li huwa ħanajtek biex nuża ta' ġewwa biex nuża l-kelma li nużaw is-soltu demmi stess speċi.
Ġifieri jien jaf inħossni ferm iżjed qrib ta' xi ħadd bħal Wilfred Kelleny jew ta' xi ħadd li naħdem miegħu fuq ix-xogħol milli nħossni ma' xi ħadd minn tal-familja, anki tal-familja ta' ġewwanet biex ngħidlek, għax għandhom ideat kompletament differenti dwar id-dinja. Ġifieri l-identità x'inhi eżattament? L-identità hija jien kif inħares lejja nnifsi. Kważi ngħidlek iżjed identitajiet u kważi ngħidlek iżjed kulturi, għax x'inhi l-kultura ta' Malta? Kultura ta' Malta hija dik li nirrappreżentaw b'mod ftit banali meta niġbru grupp ta' żgħażagħ inlibsuhom ta' bdiewa U nagħmlu reenactment. inġeluhom jisfnu zifna li ma nafux eżattament jekk hux veru li kienu jisfnu l-Maltin, eċetera, speċi da di xena, di reċta, lejja reċta. Hija reċta, hija deċiżjoni li xi ħadd ħalli din hija rappreżentazzjoni tal-kultura ta' Adrian u ta' Wilfred u tal-Malti l-oħrajn. Imma hemm kwistjonijiet iktar serji minn hekk, jiġifieri l-kultura tagħna hija l-kultura tal-Malti u min ma jitkellемx bil-Malti se jinġej mid-Dipartiment tal-Malti, ġifieri tafu l-lealtajiet tiegħi fejn qegħdin imma u l-passjonijiet tiegħi fejn qegħdin imma min ma jitkellемx bil-Malti. Min jitkellem bil-Malti imma ma jgħix Malta, min twielet Malta imma ma jitkellemx bil-Malti, min ma twilitx Malta ma jitkellem bil-Malti. Min mhux Kattoliku, min ma jemmix, min hu Musulman, daw mhux Maltin. Daw Maltin ta' min. Ġifieri li rrid ngħid jien mhux li ma jeżistux kategoriji, mhux li ma jeżistux kulturi, mhux li ma jeżistux identitajiet, imma l-plural nippreferih mis-singolar. U llum nitkellmu ħafna fuq multikulturalizmu. U għaw min forsi anka jibża minna dil-kelma. Inti ma tarajx allura minn dak li qed tgħid m'intix qed tara bħala teddida għall-lingwa Maltija kif qed inti jista' jkollok persuna li għażlet li titgħallmu l-Malti u titkellmu. Jien naħseb li hija kwistjoni ta' għażla fl-aħħar mill-aħħar. L-ewwel nett hija kwistjoni anke ta' interpretazzjoni, ġifieri aħna il-kultura nazzjonali tagħna bil-virgoletti hija dominata mill-viżjoni tar-romantiċi, hija viżjoni tas-seklu 19. Ġifieri aħna konna influenzati ħafna minn dak li ġara fl-Italja, għandek fortunatament għalina l-arfien tal-lingwa tal-post, tal-lingwa vernakolari, tal-lingwa tan-nies bħala l-lingwa tal-poplu fl-aħħar mill-aħħar, anki l-kelma poplu hija kelma tar-romantiċi. Għandek din l-idea tal-poplu, ta' ġemma waħda, ta' kotra waħda. Anki daw iż-żewġ kelmiet, speċjalment il-kelma kotra hija kelma ta' Oliver Frigieri ħafna speċi, li huwa wieħed mill-esponenti ewlenin ta' dan ir-romantiċiżmu ħanżit aġġettiv ieħor modern speċi. Jiġifieri kif ninterpretaw l-istorja tagħna? Ħan interpretawha bħal romantiċi, ħan għażlu ċerti ġrajiet u ninterpretaw dawk il-ġrajiet b'ċertu mod? Jew se nħarsu lejn l-istorja tagħna b'mod iktar wiesa, se nħarsu lejn taħlit kontinwu li dejjem kien hawn Malta, l-eluf ta' pereżempju ta' skjavi li kienu jeżistu f'Malta, l-Isqallin, l-Ispanjoli, Italjani, l-Ingliżi. Aħna dejjem konna ħanuża l-kelma barra minn loka, aħna dejjem konna multikulturali f'dan is-sens, però hemm ukoll fatturi oħrajn fl-istorja tagħna jien m'iniex storiku, imma hemm fatturi oħrajn li mhux diffiċli tarafhom speċi anke għax kellmuna fuqhom l-istoriċi kien hemm dejjem għal pratikament sat-tieni gwerra dinjija dil qasma kbira bejn il-bliet jew il-żona ta' madwar il-port il-kbir u mbagħad il-bqija tal-pajjiż li kien l-bqija ta' gżira ta' Malta u għawdex magħhom li kienet ftit jew rurali u maqtuha mill-belt kellek nies li qatt ma kienu jersuq lejn il-belt lejn iż-żona ta' madwar il-port il-kbir ġifieri. Ġifieri il-punt tiegħi huwa li l-istorja tagħna hija komplessa u meta aħna nitkellmu fuq l-identità tal-Maltin li qed tintilef, eċetera, irridu noqogħdu attenti għax hija interpretazzjoni partikolari ta' x'inhi l-identità tagħna.
Għax tista' faċilment tirrakkonta l-identità tagħna bħala identità multilingwi, pereżempju fl-ibliet ta' madwar il-port, bħala identità multikulturali għal darbohra madwar il-port u l-bqija. Anka minħabba l-importanza tal-port il-kbir. L-importanza tal-port il-kbir fil-qasam, pereżempju, marittimu, militari u anka ta' kummerċ. Ġveri, il-port li kien iġib daw n-nis kollha minn pajjiżi oħrajn, illi bil-mod il-mod daw dejjem tħaltu magħna, min baqa, min ġiju talaq, min iktar għal-kunjomijiet, per eżempju, nuħu minni bil-kunjom tiegħi, illi dan ġi minn ximkien l-Irlanda jew l-Ingilterra. Għanna ħafna minnhom daw li mbagħad saru parti minn dik li hija il-kultura tagħna. Il-port kien ta' importanza kbira. Hemm romanz vera sabiħ fuq dali għattajt inti Wilfred li aħna għal darbohra għax għal ħafna snin imponejna idea partikolari ta' xini virgoletti l-identità nazzjonali tagħna jew Maltija tagħna. Naħseb li ma tantx tajna kasu li huwa romanz lejn ix-xemx ta' Giuseppe Bonnici miktub ftit xhur qabel ma miet. Rosa Briffa jgħid li Bonnici dawk kienu ħbieb intimi. Bonnici mit ta' verament żgħira ta' 33 sena, dak li għamel fi 33 sena ħafna minna ma nagħmluhx f'mija għax kien bniedem tal-aġeb, tabib, attivist, favur il-lingwa, pubblikatur, awtur. Min kollox kien tip ta' kodba ta' s-saħħa, dwar is-saħħa għal poplu, naturalment bil-Malti. Min kollox kien da Giuseppe Bonnici, wet mill-fondaturi naturalment tal-Għadda tal-Malti, leħen il-Malti, fl-1931, ġviri, bniedem straordinarja. Straordinarja, dak kiteb romanz, jismu Lejn ix-xemx, li ma laħaqx ippubblikax mit-3 xhur wara marda qalila li ħakimitu u kaxkritu magħha. Naħseb u kien jaf xed jiġri imma li verament ma tatux nifs. Ma kiteb dar romanz li huwa ambjentat fil-Port il-Kbir li qed issemmienti. Essenzjalment il-Bergu fi żmien il-Kavallieri u dan huwa il-protagonista huwa ċertu Dominku Kalleja li huwa l-kaptan ta' vapur ta' ġifen tal-Kursara. Bażikament daw jorġu fuq il-baħar jisirqu lin-nies, jisirqu dak kollu li jiġi taħt idejhom. Bil-permess. Bil-permess, naturalment, u jħallsu it-taxxa speċi lill-ordni meta jiġu lura. U dan huwa dal-ħallil, essenzjalment, huwa l-protagonista tar-romanz tiegħu. U min huma il-ħbieb intimi tiegħu, il-membri tal-ekwipaġġ tiegħu. Kollha nies ġejjin minn bnadi differenti tal-Mediterran, ma m'hemmx isem ta' pajjiż wieħed, nindunaw biss mill-ismijiet jew mill-kunjomijiet. Karakis u l-bqija, insomma. Ġifieri, għandek din is-soċjetà totalment multikulturali jekk irridu nużaw it-terminu tal-lum, illi id-dar naturali tagħha mhix Malta. Fil-fattu meta jitla fuq l-ewwel xena jitla fuq l-art il-Bergu biex imur ġo dal-bar illegali, allura mistur ħadd ma jaf bih speċi, fejn jitbaħardu n-nies. Imma jħossu komdu fuq il-baħar, fuq il-ġifen tiegħu li jismu Nostra Senjora, il-Madonna essenzjalment, insomma. Ġifieri hu id-dar tiegħu hija l-Mediterran, id-dar tiegħu hija dil-familja multikulturali, mediterranja ħafna. Illi fuq vapur msemmi għal-Madonna joħorġu jisirqu. Ġifieri hemmhekk għandek taħlit sħiħ ta' anki ta' reliġjon. valuri, ta' reliġjon, ta' kif qed tgħid inti anke ta' oriġini. U dawn iħossuhom komdi flimkien. U l-isbaħ moment huwa t-tmiem ta' romanz meta xi jagħmel dal-vapur f'din l-istorja romantika, storika romantika Maltija. Jitla jiġri minn Malta bil-kavalleri jiġru warajh, speċi bil-ġifen tal-kavalleri jiġri warajh, il-barra mill-port. Lejn, appuntu l-isem, lejn ix-xemx. Jiġifieri il-destinazzjoni mhijiex Malta jew hija x-xemx id-destinazzjoni tiegħu. Il-ftuħ, l-immaġinazzjoni, il-futur, il-kobor tal-baħar, eċċetera.
straordinarju, jien vera nħobbu dar-romanz, ġifiri nittama li. Jien ħana mill-nota biex nsibu naqrax, għatma qrajtu. Ħaniħdu ġiex passilura, semmejtilna l-konċett ta' brinkat. Iva. U kem missejt ftit maħħa din il-persuna. X'inhu r-rwol tagħha fil-letteratura din? Mela, fl-2012 il-familja, il-discendenti tagħha, insomma l-familjari tagħha, kuntatjawni għax kellhom żewġ manuskritti tar-romanzi tagħha. Anki naħseb l-istorja tal-manuskritti infushom hija storja interessanti, ġifieri da il-nepotija tagħha ħadithom magħha l-Awstralja, ġabithom lura. Meta mietet in-nepotija, ħallithom għand ir-raġel tagħha u r-raġel tagħha Nick Bonello għal-ħfirlu kellimni għalli isma' għalli l-ħolma tal-mara tiegħi u tal-familja kollha minn dejjem kienet li daw żewġ romanzi jiġu pubblikati. Dan huma l-eqdem żewġ romanzi miktubin minn romanzira mara bil-Malti. Nitkellmu fl-ma epoka. Nitkellmu 40 sena qabel Mary Mejla, l-ewwel romanz ta' Mary Mejla, 1919 huwa l-ewwel manuskritt. Jismu Il-familja de Valere jew Lewis mitluf ġewwa l-Bosk. U mbagħad it-tieni romanz 1922 qed ngħidu madwar 40 sena qabel l-ewwel romanz ta' mara bil-Malti li konna nafu bih. Huwa is-Saħħara Nerealis. L-ewwel romanz ambjentat fir-Rivoluzzjoni Franċiża u jieħu l-pożizzjoni ta' ħanuża l-kelma ta' realisti, ċoħ dawk li kienu favur il-monarkija u favur il-Knisja Kattolika. U t-tieni romanz huwa ambjentat fi żmien Neruni u għandek din is-Saħħara Nerealis u għal darb'oħra speċi għandek il-pożizzjoni kattolika, id-difiża tal-insara persegwitati. Imma l-istorja interessanti ta' dawn iż-żewġ romanzi hija storja komplessa għaliex qatt ma ġew pubblikati. Di żgur ridet tippubblikhom. Tant ridet tippubblikhom din konċett ta' brinkat li kienet mill-laqxija Birkirkara imma skużawni mhux trabbiet l-Alġerija Konstantina minn dik l-4 snin u nofs marret l-Alġerija Konstantina tiġi belt fil-muntanji mort kważi bħal da żmien sena. Tiġi dil-belt mill-isbaħ viċin ħafna ta' Tunezija. U però mbagħad qattet prattikament il-ħajja miż-żewġa tagħha kollha ta' Sliema. Viċin ħafna żewġ toroq il-bot mill-istamperija ta' ċertu Emilio Lombardi li kien jippubblika r-romanzi tal-faxxikli bil-gżuz, le? Fid-Dipartiment tal-Malti saret teżi fuq il-pubblikazzjonijiet u l-ħajja ta' Emilio Lombardi. Ġifieri din mara li xi xogħol tagħha qatt ma ġie ppubblikat. Meta hi ħolqot nom diplom, Cornelia Melitesi, apposta biex naħseb jien biex meta jiġi publikat ix-xogħol tagħha jitniżel taħt dan l-isem speċi li ħolqot. Hemm ħafna affarijiet ngħidu l-istorja tagħha fl-Alġerija, l-istorja tal-immigrazzjoni Maltija fl-Alġerija li ħadd ma jitkellem fuqha u l-bqija. Nitkellmu aktar fuq dawn minn hawn ftit ieħor, però issa ħanifqu l-pawża mużikali. U ħanistiden lilek biex tażel biċċa mużika nisimgħuha flimkien imbagħad inkomplu għax nixtieq insaqsik anke fuq dawn il-faxxikli. Mela, jien għażilt biċċtej għallum, ġifieri ovvjament bħal kulħadd nisma' ħafna mużika, ma nismax daqs ħafna nies oħrajn fil-fatt li nkollu nsaqsi l-tfal tiegħi x'qed jisimgħu biex naġġorna ftit ruħi għax inkella nibqa' speċi fl-għażliet antiki tiegħi. Din hija diska tal-Brikkuni hija diska jisimha Jum il-Missier, nħobba ħafna dil-kanzunetta partikolari, Mario Vella hekk il-kantawtur tal-grupp Brikkuni qed jitkellem dwar missieru li hija tema insomma li jinktibt ftit poeżija għal qalbi ħafna bħala poeta. Mela ħan nisimgħu din il-biċċa mużika minn Brikkuni imbagħad inkomplu nitkellmu 2020 dil-kanzunetta. Mal-professur Adrian Grima dan huwa l-programm Riċerkaturi nkunu magħhom dal-waqt.
il-kliem imma x'nista' ngħid jien lil-ħaddiem li fi skitbar u ismu se jħalli biss fuq l-irħam taħt iċ-ċipress. Fejn spiċċajt jien fejn mar il-wens u l-paċi ta' dawk il-jien meta kont qabbiżni fuq kull sir nixtieq nemmen fi pjan divin l-ħsiena jifred mit-twajbin kieku nipprova ninbidel insir ħanin biex nerġa' nsibek viċin. Lura fil-programm riċerkaturi qegħdin nitkellmu mal-professur Adrian Grima, kap tad-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta. Parentesi żgħira fuq il-kanzunetta li għandna kemm smajna, Sephora Francalanza kitbet it-teżi tagħha tal-BA fuq il-kanzunetti fuq l-ewwel żewġ albums ta' Briccuni. Analiżi tat-testi ħafna drabi letterarji ħafna tagħhom. Kont nsaqsik fil-fatt, il-lirika tal-kanzunetti ukoll tista' tintqis bħala letteratura?
il-kas famuż huwa dak ta' Bob Dylan li ngħata l-Premju Nobel u l-ewwel reazzjoni tiegħu kienet tal-Premju Nobel għal-letteratura u l-ewwel reazzjoni tiegħu kienet speċjal fejn tajtuh lili jien m'iniex poeta. U n-nies l-Akkademja insomma tal-Premju Nobel għaltlu il-kanzunetti tiegħek huma poeżiji li jitkantaw, ma huma poeżiji xorta waħda u di fil-fatt kienet il-parti li minna telqet Sephora Franca Lanza fit-teżi tagħha, ġifieri kemm nistgħu nqisu il-lirika tal-kanzunetti, speċjalment dik li Italjani jgħidulha l-kanzone d'autore, iktar tard nisimgħu Vinicio Capossela, imma ħafna oħrajn. Per eżempju, la darba semmejt il-Bob Dylan jiena niftakar ukoll dal-aħħar rajt diskussjoni fuq stazzjon Taljan fuq Vita Spericolata ta' Vasco Rossi. Again, ġifiri dawn analizzaw il-valur letterarju tal-lirika ta' din il-kanzunetta. Fil-bidunet konna nitkellmu fuq il-test letterarju, testi mhux letterarji, essenzjalment illum il-ġurnata ħafna studjużi minflok jitkellmu fuq il-letteratura, jitkellmu fuq il-letterarjetà. Jiena per eżempju Peter Widowson fi ktieb tiegħu Literature. Jitkellem fuq il-letterarjetà mela iktar milli din id-distinzjoni bejn xogħol letterarju u xogħlijiet oħrajn li mhumiex letterarji, iktar din l-enfasi fuq il-karatteristiċi letterarji. Ġifieri meta tikteb u tuża l-metafora, meta tikteb u tuża r-retorika, meta tuża ripetizzjoni b'mod intelligenti, meta tuża l-anafora, ġifieri tirrepeti kelma jew frażi fiktar minn frażi waħda. U l-bqija speċi dawn il-karatteristiċi tal-mod ta' kif tuża il-lingwa fl-aħħar mill-aħħar. Ġifieri inti tista' tisma' l-omaġġ ta' Immanuel Mifsud lil Oliver Frigieri fil-quddisa tal-funeral tiegħu u tgħid di biċċa xogħol letterarja. Jew tista' tisma' omelija tal-Arċisqof u tgħid di biċċa xogħol letterarja u tista' taqra artiklu sabiħ f'gazzetta u tgħid illa dan xogħol dil-kitba għandha ħafna elementi letterarji. Għalhekk nitkellmu ħafna iżjed illum fuq il-letterarjetà milli fuq il-letteratura. Anke għaliex il-konfini bejn xogħol letterarju u xogħlijiet oħrajn verament qed jispiċċaw, insomma, għandek dat tiġdid kontinwu fl-istorja tal-kitba. Fil-fatt, xi jagħmel xogħol ta' valur letterarju. Mhux kull kitba għandha valur letterarju. L-ewwel semmejna l-faxxikli. Jien niftakar l-aħħar żminijiet tagħhom dawk li kienu jiġu pubblikati mal-gazzetta. Però din kienet użanza li kienet tipproduċi ħafna xogħlijiet. Parentesi żgħira, meta Konċetta Brinkat kienet Konstantina bejn l-1875 u l-1884, ġifieri għal dawk id-9 snin, it-tfulija tagħha fil-prattika attata Konstantina fi żmien l-Alġerija Franċiża kolonjali. U ħadet l-edukazzjoni tagħha hemmhekk u kisbet edukazzjoni li jaf kieku baqgħet Malta ma kienx tiksibha. Imma dik storja oħra. Hemmhekk dak iż-żmien kienu jippubblikaw ħafna romanzi mal-gazzetti għaliex is-sit tal-BNF tal-Bibliothèque Nationale de France għandha daw il-gazzetti, ħafna minn daw il-gazzetti kollu online tista' taqruhom aċċess pubbliku. U tara ħafna minn daw il-gazzetti anki li kienu joħroġu l-Alġier, li kienu joħolġu Bona, Philip Vilfe kienu ħafna Maltin li għandhom ismijiet differenti, Konstantina, daw kienu jippubblikaw il-romanzi mal-gazzetti u għalfejn kienu jippubblikawhom biex jiġbdu l-qarrejja, biex jiġbdu il-beħ, insomma, biex jizidu il-beħ. Iġifieri l-letteratura. Ċirkolazzjoni tal-gazzetta. Eżattament, tiġbed lin-nies essenzjalment. Issa tiġbed in-nies bil-fors b'xogħol illi meta tqisu ħdej xogħlijiet oħrajn għandu valur letterarju speċjali, mhux bil-fors. Tista' tkun storja tajba, ġifieri aħna nafu illi llum il-ġurnata tista' tara sensiela televiżiva tgħid illa di samritni, kissritni kemm tajba. U tgħid di speċjali.
titlob probabbilment ftit iktar sforz, ftit minnaħa ta' min qed jara, imma samritni, imma tista' tkun sensiela oħra ta' daqqa speċi ta' soltu li żommok anki tgħid isma' jiena għandi xabtit inkisser moħħi l-lejla. Ili ġurnata xogħol speċi, għamilt set minn l-uffiċċju l-università, ħammur id-dar u nara kummedja. Jew ħanara sensiela li ma ġenniex naħseb. Dawk ukoll jiġbdu. ħanara film polizjesk. Eżatt. Jew romanz. Ħanaqra romanz polizjesk, dak letteratura iva, skulli letteratura. Hemm tipi differenti ta' letteratura u l-valur letterarju allura x'inhu nasab li għandhom bżonn nagħmlu programm fuq hekk biss. Imma il-punt tiegħi huwa il-valur letterarju huwa dak illi qisu n-nies f'mument partikolari. Il-letteratura hija idea li għandhom in-nies f'mument partikolari. Pereżempju fl-antik, fi żmien Greċja l-antika, il-letteratura kienet il-poeżija. Illum ħafna drabi meta tgħidulhom il-letteratura nies jaħsbu mill-ewwel fir-romanz. Mill-ewwel. Pereżempju, it-tifkiriet li ppubblika online fuq il-paġna soċjali tiegħu Mario Cardona. Il-tifkiriet tiegħu ħal-qormi relazzjoni tiegħu mal-familja, eċetera. Dawk huma letterarji, dawk huma letteratura, ħajpubblikhom bħala ktieb issa, tista' tqishom bħala letteratura għax se jiġu pubblikati fi ktieb. Għatanna ħafna din l-idea li l-letteratura tiġbora fi ktieb. Għavoli għandek ħafna letteratura online, naturalment illum. Jiddeċidi x'jaħsbu in-nies li hija letteratura għax din l-idea tinbidel kontinwament. Għadhom jaqraw in-nies? Mistoqsija diffiċli dik. Jien naħseb in-nies jaraw ħafna stampi wkoll, jaraw ħafna ritratti fuq il-mezzi soċjali, minix ċerti nix l-iktar persuna aġġornata fuq il-moda speċi tas-siti soċjali biex nitkellem fuq da' suġġett. Malta nafu li naqraw ftit, ġviri nafu li ħafna statistika tindika li aħna l-inqas naqraw fl-Ewropa. Imma dan. Però għaw ħafna nies li jaqraw dak li jiġi qudiemajnejhom fuq l-internet, eċetera. Ġviri forsi għaw iżjed qari milli naħsbu. Imma taħseb li jekk aħna fost l-inqas li naqraw dan huwa xi ħaġa li ġrat matul is-snin, konna naqraw aktar u nqasna għax semmejna il-faxxik li semmejna il-gazzetti. Kienu jaqraw iktar n-nies qabel. Ma naħsibx li naqqas il-qari kif naħseb irid isir studju attent fuq daw il-fenomeni, imma l-impressjoni tiegħi mhijiex li n-nies qed jaqraw inqas. Li aħna nippretendu li jaqraw iżjed dik żgur, imma li qed jaqraw inqas minix konvint. Li qed nippubblikaw iżjed żgur, imma naħseb li qed jaqraw anki permezz ta' apparat differenti. Ħanilek ħaġa waħda li għalija hija fattwali. Jien ili nagħllem il-Malti kull sena normalment fit-tieni bidu tat-tieni semestru, Pariġi 10 snin bewet ieħor. Rajt bidla ċara, ġifieri llum il-ġurnata tara ħafna nies meta tkun fuq il-metro jew meta tkun fuq tal-linja, żgur li tara inqas nies bi ktieb f'idejhom. Tara ħafna żgħażagħ bi ktieb f'idejhom, tara ħafna nies ta' kull età bi ktieb f'idejhom, ferm iżjed milli tara Malta. Però naħseb oġġettivament naqas dak in-numru, hemm min qed jaqra il-kodba minn fuq il-mobile bla dubju. Jien naħseb però li il-kodba qed ġifieri li jtuk li jitolbu nifs itwal, naħseb li qed ibatu biex ilaħqu ma dawk il-mezzi li jitolbu attenzjoni immedjata u jagħtu gost immedjat jew l kursita immedjata. Ġveri ma naħsibx li dan huwa fenomenu li qed ngħixu aħna f'Malta biss. Però kultura tal-letteratura ma naħsibx li hija b'saħħitha f'Malta. Hemm imbagħad fenomenu ieħor ta' xogħlijiet inti qed li qed nippubblikaw iktar.
Oġġettivament numri. Imma hemm ukoll fenomenu ieħor ta' kodba ta' awturi Maltin li qed jiġu tradotti f'lingwi oħrajn. Bla dubju, splużjoni din. U dan huwa riżultat ta' ngħidin ħaġa kwalità tajba. U anka il-possibilità li tik anka il-teknoloġija moderna, per eżempju, li tista' inti jien niftakar żmien meta jekk inti kittieb is-suq tiegħek wow. Biss. Din qed tagħti opportunità anka lil kittieba Maltin li jistgħu iwessaw l-udjenzi tagħhom u jaslu fejn qabel forsi ma konniex naslu. Naseb hemm ħafna fatturi. Għandek il-fatt li l-prezz tal-ivvjaġġar naqas. Ġifieri l-ispiża naqset li aħna għandna aktar ġid bħala pajjiż li tħanna fl-Unjoni Ewropea u bħala membri tal-Unjoni Ewropea ikonna ħafna opportunità li nirrappreżentaw lil Malta festivals u avvenimenti letterarji regolari. L-internet, naturalment, poġġa lil kulħadd, ġifieri kull min għandu aċċess għall-internet fid-dinja għaw ħafna għaw mijiet ta' miljuni ta' nies li m'għandhomx aċċess laqqas għall-elettriku għasib wara l-internet. Ġifieri aħna id-dinja tal-minoranza, aħna mhux tal-maġġoranza, ma fid-dinja tal-minoranza tagħna kollox xkien, kollox sar ferm iktar qrib. U per eżempju jien nista' nkun l-Indja, kont l-Indja issa f'Jannar għal Festival tal-Poezja ta' Mumbai, hemmhekk iltqajt ma' ħabib tiegħi poeta mill-Istati Uniti Kuban, ta' nisel Kuban, għalli jisma' għalli għandna festival Honduras tiġi għatlu niġi. U semmur Honduras, ġuri konnessjonijiet diretti daw sempliċi. 6 snin ilu għaskon toħlom li tmur Honduras. Ma konċ toħlom, 20 sen ilu li poeta Malti li jikteb bil-Malti se jmurlek il-Honduras jew il-Nicaragua jew l-Indja. Ġifieri dan fenomenu tal-aħħar su 20 sena. Parentesi anke għax ikollok nies bħal Antoine Cassar li kapaċi Dr. Antoine Cassar li kapaċi jitraduġulek direttament mill-Malti għall-Ispanjol, għandu dottorat fil-poeżija Spanjola, bl-Ispanjol. Ġifieri u għax hemm il-fondi wkoll, għax hemm il-fondi. Ġifieri kollox ma kollox. Li qed jagħti l-Istat Malti. Kibret il-possibilità, kiber il-rwol tal-letteratura Maltija anka fid-dinja. U llum meta tikteb tgħid isma' imma jiena rrid inħabbata ma' awturi bravi. Jekk semmur fuq palk ma nafx il-Festival ta' Set fi Franza ma nistax naqaċċajt għax se jkun hemm poeti kbar ma' ġenbi, ġifieri il-kwalità bil-fors mbagħad. Għax inti mbagħad espost. Eżatt. Inti espost li ma dekx magħluq fil-qoxra. Ħalli nerġgħu nifqu ftit u nisimgħu biċċa mużika oħra, imbagħad wara nixtieq niġi għal kittieb ieħor li naf li inti għamilt ħafna xogħol dwaru. Nitkellem fuq Ġwan Mamo. Iva, mela din hija kanzunetta mill-aħħar album ta' Vinicio Capossela, l-album jismu 13 kanzoni urġenti kelli battikata enormi wara li deċidejt fuq Capossela biex nażel li ma' kanzunetta u għażilt din con i tasti che ci abbiamo, ġifieri dan album li ħareġ ftit inqas minn sena ilu. U waħda mill-isbaħ affarijiet li jgħid li aħna nistgħu nagħmlu biss dak li nistgħu fl-aħħar mill-aħħar. Imma li l-ikbar għodda li għandna kontra il-poter li jipprova jkissirna hija l-immaġinazzjoni. Tajjeb ħafna nisimgħu dil-biċċa mużika, nfakkarkom li qegħdin tisimgħu l-programm Riċerkaturi miegħi fl-istudju illum il-professur Adrian Grima. Con i tasti che ci abbiamo, solo quelli suoneremo. Una melodia sdentata, una melodia trovata. Con i tasti che ci abbiamo, bianchi e neri, giocheremo. E di un limite faremo una possibilità. E con quel che c'è in cucina, con quello
quel che abbiamo addosso, con quello vestiremo, le parole che sappiamo, con quelle parleremo, con i tasti che ci abbiamo, suoneremo forte e piano. Non è inutile il fine del gioco, il fine del gioco è giocare. Non è un limite quel che si è perduto, anche i buchi possiamo suonare. Con i tasti che ci abbiamo, con quelli comporremo, con i sogni che sogniamo, con quelli sogneremo, con il fiato che ci abbiamo, con quello correremo, con il cuore che ho, con quello ti amerò. Con la vita che ci abbiamo, con quella noi vivremo, con i piedi che ci abbiamo, con quelli cammineremo, e con l'aria che ci abbiamo, quella respireremo, con la terra che abitiamo, con quella moriremo. E se il gioco è stato bello, allora è stato anche buono. La storia rinnova la vecchia lezione al potere, l'immaginazione. Con i tasti che ci abbiamo, solo quelli suoneremo. Con le armi che ci abbiamo, con quelle finiremo. Con i denti che ci abbiamo, quelli stringeremo. Con il cuore che ho, con quello ti amerò. Lura fil-programm qegħdin nitkellmu mal-professur Adrian Grima. Prof, inti għamilt xogħol u riċerka mhux żgħira dwar Ġwan Mamo. X'inhi l-importanza ta' dan il-kittieb fil-letteratura Maltija? Mhux dejjem kienet magħrufa l-importanza tiegħu. Fil-prattika l-50 sena Mamo kien injorat. Kien imwarrab, mhux minn kulħadd, jiġifieri Charles Micheli fil-bidu ta' snin 70 kien ippubblika 3 artikli għal afferlu Charles Micheli naturalment, tlifna bniedem speċjali. Ma fil-bidu ta' snin 70 kien kiteb 3 artikli fuqu fil-Gazzetta Torċa jidherli fit-72 jekk min isir żball. Imma b'mod ġenerali kien injorat. Tant kien injorat illi ftit snin wara meta Giuseppe Aquilina ppubblika l-antoloġija ta' prosa Maltija, ħallih barra kompletament u kien jaf bix-xogħol tiegħu għax jirreferi għax-xogħol tiegħu fid-dizzjonarju tiegħu Aquilina. Għaliex ħallih barra probabbilment għax kien iqisu bħala awtur qed nissoponi jien biss. U mhux ġust li jiena niġġudika il-kriterji Għax kien irreverenti. Għax kien irreverenti, kelma li jiena nħobb nuża ħafna, użajnija Ivan Kallus meta ktibna fuq Mamo. Kien irreverenti, ġifieri ma kien ħares lej wiċħat speċi f'da sens, ħlif lej l-Ingliżi li kien iħobbhom ħafna. U qatt ma jikkritikhom. Imma naħseb illi ġie injorat għax kien meqjus bħala vulgari, bħala antiklerikali, bħala karattru ftit stramp, eċċentriku.
Mar 6 snin il-ħabsa xi jipprova joqtol bniedem meta kien għadu żgħir, suppost kellu jagħmel 20 sena għamel 6 snin. U allura dik baqgħet teba' Baqgħet teba' fuq fuqu. ma kienx karattru faċli, imma kien kittib straordinarju u bniedem li jinteressaħ kollox. Ġifieri kien bniedem verament rinaxximentali f'da sens, jinteressaħ kollox. U kittib straordinarju, dak li jagħmel bil-letteratura illum il-ġurnata nirrealizzaw li ħadd ma kienet jagħmlu fi żmienu. Romanz tiegħu huwa tal-1930 u 31 semmejna faxxikli, dan ħareġ faxxikli, ippubblikaw stess. Kien iqasmu, kien qabad in-nies iqasmuh fid-djar, imbeħ mill-ewwel. Ippubblikaw stess, forsi għax ma sabx pubblikaturi jew għax. Naħseb iktar għax kien jisu bħala sors ta' dħul. Allora rrid jikteb romanz kemm jista' jkun popolari, romanz li jdaħħaq, romanz li jitkellem fuq dak li kienet jintqalu u jiġi rapportat fil-gazzetti. Allora fuq il-kontemporanjetà. Da 1930 waqt li ħaddieħor kienet jikteb ir-romanzi dwar żmien l-Ispanjoli u dwar il-passat glorifikat u mitiċizzat. Mamu kienet jikteb fuq il-lum, x'qed jiġri l-lum, għalfejn jiġildu bejniethom l-Stricklandjani u l-Laburisti, semmihom bisimhom in-nazzjonalisti, jaqbad ma' Mizzi, jikkritika lin-nies li kienu fil-Parlament. Insomma, għandek isu dokumentazzjoni storika tal-perjodu, naturalment, skont l-interpretazzjoni ta' U kien bniedem wieħed. pro-Ingliż. U kien fil-Ingliż ħafna, iva, m'hemmx dubju, kien kontra t-Taljani ħafna u ovvjament kontra l-faxxiżmu. Kien Stricklandjan essenzjalment, però kellu sempatiji kbar ukoll l-partit tal-ħaddiema ta' iż-żmien partit. Da il-kawża forsi iktar ukoll. Imma kien jippubblika fil-kotra tal-partit tal-ħaddiema, kien jippubblika fil-Progress, però kien politikament naħseb li ftit huma dawk li ma jaqblux li kien Stricklandjan. Iġveri kiteb poezija biex ifaħħar li Strickland għalkemm ma semmiex bismu, kiteb artiklu sħiħ fuq Strickland bħala mexxej kbir. Imma għalina dawk huma għażliet individwali, kulħadd għandu dritt tal-għażliet politiċi individwali, reliġjużi individwali tiegħu. U qatt ma qal li kien kontra l-kattoliċiżmu, biex niftehmu, imma kien antiklerikali f'sens wiesa. Però ħaġa straordinarja ta' Mamu hija x'jagħmel bil-lingwa, x'jagħmel bil-letteratura. Il-valur letterarju iktar milli kif kien jaħseb dwar il-politika. U forsi l-iktar xogħol magħruf tiegħu huwa propju u li tinnanna venut fl-Amerika. Fl-aħħar kellna xi ħadd qed jirrakkonta dil-esperjenza impressjonanti, traumatika, nazzjonali tal-emigrazzjoni li għadna sal-lum bil-kemm nitkellmu fuqha. Ġifieri min jaf dwar il-Maltin tal-Alġerija. Mamu kienet jikteb dwar il-Maltin ta' New York u stess għatta 9 snin l-Eġittu bħala emigrant jaħdem l-Eġittu primarjament li Xandra fej fl-istess min kien hemm ukoll priġunier kif nafu intortament Manuel de Mek. U kien ħabib kbir. Kienu kontemporani dawn. Kienu eżatt, ġifieri u kien hemm fi żmien meta Manuel de Mek miet fl-1921. Fatt Mamu ġie lura Malta dak is-sajf ta' wara li miet Manuel de Mek fl-1921. Li wkoll Manuel de Mek ukoll kien għal numru ta' snin. Warrab injorat, ħadd ma jitkellem fuq bla dubju 100%, Aquilina ma daħlux fl-antoloġija ta' proza Maltija, avolja daħħal 63 ruħ li ħafna minnhom illum ma nqisuhomx bħala kittieba. U llum ewleni, illum Ġwan Mamu. Illum X'post għandu fil-letteratura Maltija? Ikona, ġveri għandek ħafna awturi li jisuh bħala il-modell tagħhom Traversara, Giusestanio, sar ħafna xogħol, saru ħafna numru ta' teżijiet, anki teżijiet tal-masters fuq il-kitbiet tiegħu. X'hemm straordinarju fih l-ironija. Il-ħila tiegħu li jilab bil-lingwa, il-ħila tiegħu li jironizza anki dwar il-kitba tiegħu stess. Jitmejjel biex nużadik il-kelma bil-kitba tiegħu stess. Jironizza dwar jagħmel parodija tal-kitbiet letterarji stabiliti, idolizzati ta' żmienu. Jagħmel parodija tagħhom. Jgħid, intkom taħsbu li jien m'iniex kapaċi nikteb bħal dawn li jiktbu seħer
ta' romanzi, niktbu bħalhom ix-xemx kienet tiela minn wara, jagħmel parodija sħiħa. Ġieli u jisemmi lilu nnifsu 5 darbiet fir-romanz biex jitmejjel bih innifsu. Dak mamu imma jara ktib quddiemu dak jaħtfu mamu, jgħid. Imma mbagħad għandu din il-ħila li għaxxar il-karattri, għaxxar is-sitwazzjonijiet u għandu wkoll ċerti ideali. L-ideal ta' talim. Il-karattru prinċipali tiegħu, jew wieħed mill-karattru prinċipali tiegħu. Ngħidu l-karattru li jispikka huwa Feliċ li jispiċċa meta dal-grupp ta' migranti li mar New York, Blonnella, eccetera, jispiċċaw jiġu lura Malta, falliment totali. Feliċ jibqem, jabbandunhom għax ma jridux jitalmu, huma ma jridux jitalmu u jrid jitgħallem u jrid jgħix il-ħajja tal-belt metropolitana, allura jibqem. Għalhekk huwa romanz straordinarju, t-tmiem huwa tal-għaġeb, ġifieri t-tmiem tar-romanz li mhux se nitkellem fuq naturalment għax inħassar ħafna festi, huwa straordinarju, juri kemm intelligenti u t-tmiem huwa preparat mill-bidunet tar-romanz. Parentesi, u kien emigrant l-Eġittu, però mir-riċerka tiegħi fl-Arkivju Nazzjonali ta' Malta, ta' Santu Spiritu, naf li anke Hawking. Hawking emigrant l-Amerika, New York. Mela, fil-waqt li anka nħeġġu l-semmija biex jieħdu nota ta' dawn il-romanzi li qed nitkellmu fuqhom, ħalli anka jieħdu pjaċir jaqrahom u jsiru jafu aktar dwar dawn il-kittieba. Nirringrazzjak ħafna, Professor Adrian Grima, dan huwa l-programm Riċerkaturi, nkunu magħhom darb'oħra.